Stennija ta' 6 xhur sabiex jagħmlulu strument, anzjani fuq stretchers fl-isptar, stennija kbira fil-polyclinics, mediċini out of stock, asmatiċi li issa qed jingħataw inhalers inferjuri. Dawn huma biss uħud mill-kummenti li bagħtu n-nies waqt il-programm NetLive meta fl-aħħar jiem kien għaddej eżerċizzju li fih it-telespettaturi qasmu l-esperjenzi tagħhom dwar ir-realtajiet fl-isptar u l-polikliniċi. Bil-maġġoranza tan-nies jgħidu li l-Gvern ħalla s-settur tas-saħħa f'diżastru sħiħ. Persuna partikolari rrakkontatilna l-esperjenza ta' anzjan ta' 90 sena li daħal l-emerġenza l-isptar Mater Dei b'ambulanza il-ħadd li għadda fis-7 ta' filgħaxija. Iżda sa 2 filgħodu kienu għadhom ma sabulux kamra, tant illi kellu jistenna sas-sija ta' wara nofsinhar. Raġel ieħor kellimna dwar l-inhalers illi jingħataw l-asmatiċi, dan meta issa minflok il-Foradil u l-Pulmicort mill-POIC qed jieħdu inhalers konsidrati bħala inferjuri, tant li issa spiċċa jixtrihom mingħand l-ispiżjar spiża ta' madwar €60 fix-xahar. Hemm ukoll problemi enormi relatati mal-mediċina li tintuża għal kura tal-kolesterol. Dan meta minflok is-Sorvasta qed jingħataw ir-Rosuvastatina. Bid-nies jgħidulna li fuq il-kaxxa ta' dawn il-pilloli lanqas biss għandhom istruzzjonijiet bl-Ingliż, iżda bir-Rumen. Aħna qed nitkellmu fuq diversi mediċini out of stock, qed nitkellmu fuq figura ta' 250 mediċina. Fl-aħħar jiem anke l-President tal-Assoċjazzjoni tat-Tobba Martin Balzan appella għal aktar investiment fl-infrastruttura, fis-swali u f'apparat adekwat. Dan apparti li tkellem dwar il-problema ta' nuqqas kbir ta' spazju, kaġun ta' żieda enormi fil-popolazzjoni.